Fil-preżent fi Pjazza Kastilja nsibu roundabout kbira traffiku, numru ta' traffic islands, parkeġġ quddiem il-Borża ta' Malta u lukanda. It-traffiku huwa kkonċentrat ħafna u ħafna karozzi jifqu biex iniżlu lil xi ħadd fil-Belt Valletta. Żgur li ma kienx dan l-an oriġinali tal-pjazza li mill-bidu nett tal-Belt Valletta kellha post prominenti f'kull lat tal-kuntest storiku, dak politiku, militari, ekonomiku, finanzjarju, kulturali u reliġjuż. Proġett ġdid se jelimina r-roundabout u l-parkeġġ. It-traffiku se jimxi minn quddiem il-Berġa ta' Kastilja l quddiem il-lukanda li hemm faċċata ta' Kastilja u l-Borża ta' Malta. Id-disin tal-pjazza ġie żvelat mis-segretarju permanenti ewlieni Mario Kutajjar u ċ-chairman tal-Korporazzjoni għall-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Stefan Zrinzo Azzopardi. Il-proġett qed isir taħt id-direzzjoni ta' dawn iż-żewġ entitajiet u Transport Malta. Fil-pjazza se jitqiegħed pavimentar uniformi maż-żona kollha. Se jkun hemm marġini magħmula minn ġebel tal-qawwi li se jitqiegħdu fil-linji ċentrali tal-Berġa ta' Kastilja, kif ukoll tal-Borża ta' Malta. Il-monumenti ta' Borġ Oliveru ta' Manuel Dimek se jiċċaqalqu bi ftit. Is-siġar ta' ċipres fuq il-Bassjun ta' San Ġagbu se jinżammu, imma ħafna mis-siġar l-oħra se jitħawlu x'imkien ieħor taħt it-tmexxija ta' espert. Saru numru ta' laqgħat ta' konsultazzjoni kemm mal-istituzzjonijiet tan-negozju, mal-Fondazzjoni għall-Ambjent Aħjar u mal-partijiet interessati madwar il-pjazza. Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-parkeġġi li hemm bħalissa se jinstabilhom post ġdid. Jekk wieħed jara l-vetturi li jipparkjaw fid-dawra ta' Kastilja l-istra maġġoranza tagħhom huma official parking spaces ta' nies li jaħdmu f'entitajiet governattivi f'din iż-żona. Qed jitħejja pjan biex dawk il-karozzi jiġu spostati għal post ieħor, però l-intenzjoni hija li fiż-żona tad-dawra ta' Kastilja ikollna passing traffic u mhux parked traffic. Il-proġett jiswa €1,600,000 se jkun lest sa' Ottubru. Dan se jkun qed jingħaqad mal-proġetti ta' riġenerazzjoni tal-Belt Kapitali Maltija.